Angel, ma stajċ ma namilx il-VIP lunch miegħek fil-programm speċjali dedikat għal Puttino kif inti? All right. Tajba. Eċċitati. Aħna qegħdin hawnhekk. U din hija forma tal-logħba l-intervista. Tittażel l-ewwel plat, il-plat prinċipali u d-deserta. Tajjeb. Thank you. Issa ovvjament titirrispondi l-mistoqsijiet kollha. Għaliex jekk le? Ikolli n-naqqas jew l-starter jew l-makers jew id-deserta. Le, mela kollha tajbin irridu. Tirrispondi titirrispondi kollox. Mela. X'qed jieħu? Mela. Mushrooms in garlic. Alright, l-ewwel plat tajjeb. Spaghetti bolognese. Il-plat prinċipali u d-deserta. With deserta. Ġelat. Alright, ġelat tajjeb. Ftaħt li l-appetit, eh? Mela. Dak huwa li kelli tħobb tiekol Angel. U jien ħalli nibda bil-mistoqsija tagħna 5 minuti ċans u trid tirrispondi kollox, tajjeb. Mela. L-mistoqsija nafuk bħala Angel ta' Puttino. Imma Angel min hija apparti Angel ta' Puttino. Kif tiddeskrivi lilek innifsek? Jiena mara tad-dar, iż-żewġa, għandi tifel u nipprova nlaħħaq max-xogħol, ma' Puttino u mad-dar. All right. Jiġifieri apparti l-karriera, apparti Puttino, inti għandek il-familja tiegħek, trid tagħmel l-affarijiet li tagħmel kull mara tad-dar. Biex hekk titlaħħaq ma' kollox. Dik li tqalbiċċa. Ix-xogħol tad-dar, narah ekstra mbagħad. Tara ħeħ dik ix-xi ħaġa. Ma jkollix appetitu. U tiddedika ġurnata liha dik nimmaġina u naqra żmien għalha. Żgur, bil-fors. Inkella jislaq li sawwek. Tajjeb. Kif inhi l-avventura ta' Puttino, Angel? Kif bdiet? Kif tħalt Puttino? Kif bdiet? Puttino, naħseb ma kellix choice, kelli nidħol. Ma kellek xejba jew Iva bil-fors. Bil-fors. Għax. U mnella. Jiena bdejt naħdem bħala nurse fis-sala ta' tfal morda bil-kenzer u nsertajt naħdem fix-xift ma' Reni. U Reni kien diġà bdieħ Puttino u awtomatikament tibda tgħinu fl-affarijiet li jkun hemm bżonn. U mbagħad inserta tbattal xi ħadd irriżenja mill-kumitat ta' Puttino u jiena dħalt u rreplejsjajt lilu. Alright. U minn hemmhekk. Minn hemmhekk infetħu l-bibin. Mela, inti smajt li xtaqt issir soru tal-Orsolini, vera? Meta kont żgħira kont ngħid irid insir soru. Bażikament jien xtaqt dejjem naħdem ma' tfal. Inti tħobhom ħafna tfal. Iva, nħobhom ħafna tfal. Alright, l-aktar moment li tħoss li mmarkalek ħajtek. Peress li nħobb ħafna tfal, ovvjament meta kelli t-tifel tiegħi. Luka. Luka. Kemm għandu żmien Luka? Luka għandu 4. 4, alright, alright. U jimli li ħajti to the full. M'għandix dubju. Naf li free time inti ma tantx ikollok. Nafek, mhux ħażin imma u nimmaġina bl-affarijiet li għandek ma tantx ikollok free time. Imma meta jkollok, kif tqattaw il-free time? X'tagħmel? Xi tħobb? Noqgħod għall-kwiet u nisma' naqra mużika. Alright. Naqra mużika kwieta. Hekk tirrilassak il-mu. U jiena oħtok x'tgħid li qiegħda fuq il-mużika li tħobb tisma' inti? Il-mużika. Għax oħti tgħidli mużika tal-qrit għax inħobb il-love songs. Il-ballads. Il-mużika li tirrilassani. Céline Dion u hekk. Eżatt. Tajjeb, alright. Imma l-emozzjoni tiegħek toħroġhom bil-mużika. Mhux hekk tgħinek tgħinek. Anka f'Puttino nużaw ħafna l-mużika, nħobbu għall-mużika. L-akbar xewqa li għandek għall-Puttino x'inhi? Li xi darba dil-problema tal-akkomodazzjoni li pazjent ikollu jitla barra minn Malta m'għandux akkomodazzjoni ddejjaqni ħafna. U nixtieq li xin pazjent ikollu jitla barra minn Malta dil-problema tispiċċa għaldejjem u nkunu xtrajna l-flezzijiet kollha li jkun hemm bżonn. U fil-fatt minn hawnhekk nappellaw għadhom qed jidhru ovvjament il-linji tat-telefon biex ikomplu jċemplu għaliex naf li sejrin bħalissa nies qegħdin jikkonkurru ħafna, però importanti li jibqgħu mhux illum biss għadha wkoll ħalli ovvjament is-somma tikber immens. Mela, l-akbar xogħol li għandek bħala Maressa bħala Angel il-bot minn Puttino x'inhi? Kieku jkolli nagħmel xi ħaġa hija li nwaqqaf il-vjolenza domestika. Iddejjaqni ħafna l-ħaġa. Nabil ħafna mi għaldi fuq għajna. Bħala mara naħseb tiddegradja ħafna l-mara. Naqbel. Kwalunkwe tip ta' vjolenza domestika.
xi ħaġa li vera vera ddejqek u tixtieq li taħdem fuqha. Mela m'għandix dubju li s-sib ħin inti knowing you. Minn hawn minn hemm is-sib ħin li issir xi ħaġa. Anġel id-dar, nafu li għandek it-tifel Luka, ir-raġel Chris. Id-dar kif tkun hemm Anġel? Id-dar kif inkun? Id-dar inkun niprova. Panikjata hekk. Iva, panikjata nkun. Niprova nlaħħaq. Ta' ġimgħa nlaħħu f'ġurnata li naqra possibbli, imma niprova nagħmilha. Niprova kemm jista' jkun ngħid ta' puttin u ma jirnexxilix. Imma niprova kemm jista' jkun insib ħin, kemm jista' jkun biex nagħti lit-tifel u lir-raġel. Għax imsiker minħabba x-xogħol li għandi bagħtu ftit. Jiena fil-inti darba fil-ġimgħa tipprova żomm dik il-ġurnata illi tiddedikaħħa lil-mama tiegħek u forsi toħroġ daqsxejn magħha fil-għodu wara tippikja t-tifel mill-iskola u tqatta' ftit quality time miegħu. Kiedik il-ġurnata xi tfisser għalik li tagħmel hekk kemm importanti li tagħmilha darba fil-ġimgħa? Jiena nħossni gilti li ma nkunx qed intihom ħafna, ġifier kuljum nipprova ngħid nagħti iżjed. U dik il-ġurnata ngħid għalmenu għamilt il-mami tiegħi kuntenta. U wara nofsinhar wara nippikja t-tifel ngħid qattajtha miegħu wkoll. U mbagħad xi jiġi r-raġel inkomplu jagħmel familja kollha. Irrikollok dik il-ġurnata fil-ġimgħa li tgħid din hija family day. Għax il-mami ma ssuqx, allura taħraġaw tuħobba. U nieħu pjaċir nara tieħu pjaċir. U jien naf li inti pereżempju l-ħadd fejn ħafna mill-familji jkunu forsi flimkien ukoll taħdem. Għax aħna naħdmu fil-weekends, naħdmu fil-ħdud, fil-festi. Ġifieri m'hemmx fejn tkun il-ħadd il-ġurnata tista' tkun matul il-ġimgħa. Normalment tkun matul il-ġimgħa. Normalment tkun matul il-ġimgħa. Anġel, il-ħin għadda rispondejt kollox ma ddejgħax minn xejn. Ġifieri ħan ikol. Ħallit ikollek la kollha l-istarter il-makers u d-deserta. Nixtieq nirringrazzja lil Roma Restaurant ta' dan ir-regal ukoll u nixtieq mod partikolari nirringrazzja lilek illi aċċettajt li tagħmel il-VIP lanx bih. Alla volja ftit żgħira ma niflaħx fih is-soltu, imma inti għentni ħafna u ħassitni komdu li nagħmel il-VIP lanx bih. Il-ġimgħa d-dieħla nisperaw li l-vuċi tkun li daqsxi aħjar mista' ħalli nserraħ wara l-programm tal-lum tibżax. Aħna ħalli nibqgħu hawnhekk. Nappellaw n-nis biex iċemplu u ħallu sibtek fidej rajn biex ovvjament ikolli nitgħu ma' aktar stejjer u aktar personaġġi u protagonisti ta' Buttino. Grazzi. Thank you.